Wara dak il-kapitlu fuq il-politika niġu l attualità ta' pajizna għal dak li għandu mal-kronaka fejn il-lum fil orti Kostituzzjonali ta' deċiżjoni importanti ħafna fi riguard ta' ċittadin Malti il-li jismu Emanuel Camilleri isem illi niftakruħ is il sena li għaddit e, kien fl ahbarijiet għal-fat illi instap li kien il-ħabs għal-madwar sena għal-xejn wara li kien vitma ta' ta' xida falsa fil-konfrontijaw, propju mit-tiflatijaw mit fuq akkużi seri ta' pedofilija. Però. كينغاتيال بيرسونا واحدة، اسبيتور البوليسية اللي هاد بشيخ باش الليسم تاع ايمانويل كاميليري يجي اكليريات ضربة على الدييم. ساندرو كاميليري انسان مانا بروبيو في الاستوديو. سلم لك اسبيتور. سلم لك ولتلسبيتور كول. للا اتني اللوم وعلاك اتلك باش تجي او، اللي جنت في اللوم ستاتوس فينات ينا بكيت بكيا تايبا بالفيرخ. ايلي ليش؟ هذه دينيا دينيا اللوم اللي لاجايا. jissa ktar minn sentej. Jina f'dan il-kas kollu, ilu lu mal-11 sena, għaddej, disasdin din il-proċess kollu, u eventualment ktar minn sena kien il-ħabs. Lina ma konċi f'dak il-kas xiej jina. tħalt fil-kas, meta kini lu kifet najdu ktar minn sena il-ħabs, tħalt għaliex l-eks-kommissarju Peter Polzammit, ridni l-investiga għara tal-bit frekwenti tal-avukat Tonja Tsoppardi. Ovvjament kien kas maqtugħ mill-appell aħna kulħatja f'UMAT. Ma għandha dew naraw xi filmati ta' dak. Kulħat filli. Mekk in tit tkun każmaqtuh bl-appell kollox għal Malta u l-aħħar stadju aħna. Ovvjament kien hemm żvolta importanti kont mistieden fil-sin in-nisa, programm. Awek, foqwan. Daħal, daħal messaċ minn personali li jena nafbik kas ta' bnidem jgħat il-ħabs il-noċenti u jimmet namil xej, mux billi jgħat imbaċ bħaċ jena kont proga fuq suċeċidi. Jena ksaħdak il-ħin, għamil kol profile u tal-lajt minnid il-telefonata u kienet il-partner l-lum il-mara ta' dan Fost biki, bitta l-inton kolla l-istess, jgħat il-ħabs il-noċenti, għamil għax dan għamma jiflaħx iktar. Jena Nara, ma stajċ ninkun naf xemme zatti. investiga, ninvestiga, u bdajt ninsipa anomalijji, illi laqqas jimmar itnemmen, iġifiri, sija fil-proċess ta' qabel, u sija profi ġodda, illi ħatt ma tal-laħħom. Dini, ovvjemet għax il-ħinet jafas ħafna. Il-kwistjoni, hija importanti fil-mota kif taħdem il-korp tal-polizija. Issa ma nafx kif inti xoppin għandek. Mela, jiena ċittadini, rressa rapport kontra ċittadini iħor. Issa, il-pulizija tinvestiga investiga nasumi jena. Pero ma nistax ne pretendi pal ħafna kazi għaxina pala ġurnalist, inkun fil-orti, illi il-prosekuzzjoni, dan il-kassi pulizija, tajt, mela, jena investigajt sawek, jissa t-deċidi l-orti. Bizzajetek, jow. Specialment, biex jinti tressa personal-orti, jriti kollok provi, u provi ċari, li li l kull-dubju dettat min raġuni. Abbel ma tressa. Fil-moment, illi għandek dubji, jew għandek evidenza ġdida jew għandek bozza li f'dar kask daqqet kemm il-darba x'dit tifla kien ġammettiet fil fl-istadji l-oħra preċedenti. Jridu ngħidu li sabet ħatja ta' sperġur. Eventwalment ortina tal stess u sabet ħatja u għat għandi kawża oħra kontra l eksmara l l-om. F'dak iż stess kienet qed ġa stess ma' avukat tat-tfal dak iż illi mhux vera xejn. Però ġiet sfilzata

Pero għatajm proceduri ġifiri kifet najdu fil-rati inferjuri kontra anka l eks maqsijħba, l-om, il wara din l-istoria kolla. Ovvijament, għatma kienem kas bħal dan, fil-sens li ċaħat, il-li ġi mis jubħati blappel b'kollox, imma skoprejna il-li kienem froġa. U ċaħat tirti rispondi dik il-froġa, għax dik il f'din il-sentenza ma tanċ ħarġet, u jina ma tanċ għandi kantuniri, kull ħat jaflim kantuniri, il-bizati għaj li kunem

Għanna monta ta' kazijiet li liberat fuq ta' provi, liberat fuq konflitt ta' provi, ma' raċ provi kelleku. Irriti kollok provi u provi tangibli, u fil-moment. U l-obligu tal-polizzi xieqalu li u għalli tibqa t-investiga dejem. Anka kien għata blappel kollox, jekka irrit n-investiga, dakħġoramenta li jena, l-investigazzjoni ma' t U dak li għamilt jena, għajt n-investiga. Telegrafikament, għan nisbicħaw din dan il għek, Emanuel Kamelleri, il lumme ta' marandek xamel. Jien konna fl-jemmi sentenza l-lum, għalla fuq l ġa, bosta drabi għabbel u man għataċ, d-jem differita. Ġi għandi, bikja kbira, jiena kajt miħaw, bħalma minna ħafna drabi, ferħ, sodisfazzjon għalih, dan kien għadu miktuf fil-reġistru tal-pedofili, dajret jahdem dal-bniedem, għandu bil-sentenzi ma kien jisu bil-liberta provizorja, kondizjonata, min sentenza maqtuwa.